L-ordni ngħatat f'sentenza tal-imħallef Tony Abela f'kawża miftuħa minn Tancred Tabone, wieħed mill-akkużati li kien tressaq il-qorti fi frar tal-2013 minn li reati ta' ħasil ta' flus u b'diversi reati oħra bejn is-sena 2000 u l-2012 meta kien jokkupa l-kariga ta' ċermen tal-Ene Malta. Il-qorti qalet li d-drittijiet tal-smigħ xieraq ta' Tabone qed jinkisru u għalhekk ordnat li jiġi kumpensata d-dewmien brabta ma' dan il-każ. Tabone fetaħ il-kawża d-danni fejn il-menta li meta bdiet il-kawża 11-il sen ilu huwa kellu 60 sena. Illum għalaq 70 sena u tul dan iż-żmien baqa' bl-assi tiegħu ifriżati kif ukoll mietu bosta xhieda li huwa xtaq iressaq. Fis-sentenza l-imħallef eżamina b'reqqa l-proċeduri li jinsabu quddiem il-Maġistrat Claire Stafford Żammit u ta' rendikont seduta b'seduta tal-andament tal-proċeduri. Qal li tul 11-il sena kien hemm il-fuq minn 60 seduta li fuq 51 minnhom ma sar xejn jew ftit li xejn. Fakka li din il-kawża ġabet kontroversji nazzjonali, iżda sostna li bħalma dejjem jiġri għalajn l-istampa l-ewwel seduti jkunu kollha enerġija, iżda wara il-kawża waqgħet f'bir ta' skieken minsija minn kulħadd. Osserva li bħala regola ġenerali il-kompilazzjoni għandha x-xahar biex tingħalaq u dan il-perjodu jista' jkun estiż bi 3 xhur kull darba bil-permess tal-President. Saħaq iżda li l-estensjoni ma tistax tibqa' tingħata għal żmien indefinit. Il-qorti żiedet tosserva li għalkemm ma kienx fl-interess ta' Tabone li jtawwal il-kawża, xorta waħda naqas milli jiġbed l-attenzjoni tal-qorti dwar it-tul tal-proċeduri u jitlob il-komparazzjoni tingħalaq. Sostna li l-attitudni passiva tal-partijiet ma teħlis lil qrati mill-obbligu li jiżguraw is-smigħ xieraq tal-proċess fi żmien raġonevoli. Għal jibqa' dmira li ma tippermetti lil ħadd, inkluż lid-difensuri, li jabbużaw mill-proċess ġudizzjarju. Madud kollox il-qorti ddeċidiet li Tabone għandu jkun ikkumpensat 7,000 euro għad-dewmien.